Mattew 22 vers 15. Imbagħad il-Fariżej marru u komplottaw ħalli inassuh f'diskorsu u bagħtulu d-disċipli tagħhom mal-Erodjani li qalu għallim nafu li inti veraċi u tgħallem it-triq talla fil-verità u ma jimportak minn ħadd għax m'intix affettwat mill-apparenzi. Ejdilna mela, x'idhirlek? Huwa permess inħallsu ħaraġ lil ċesri jew le? Imma Ġesu billi kien jaf il-malizzja tagħhom qal għaliex qed iġġarbuni ipokriti. Uruni il-munita għal ħaraġ huma ġabulu denarju. U qalilhom ta' min din l-immaġni u l-iskrizzjoni qalulu ta' ċesri. Imbagħad qalilhom roddu mela il-ħwejjeġ ta' ċesri, il-ċesri u l-ħwejjeġ talla lill-Alla. U kif semgħu dan immeraviljaw ħallewh u telqu. Amen. Kristjan tal-affari tiegħu ħafna drabi jħossu qiegħed jimxi f'bejta tas-srieb fid-dinja. Tentazzjonijiet kull naħa u nies li ppruvaw jagħmlulu l-ħsara wkoll jiltaqa' magħhom regolarment. Mhux qed ngħidlek biex nibdew nossessjonaw ruħna u ma naftaw il-ħadd. Imma hija realtà illi f'din id-dinja fejn għandek nies li jirċievu l-barkit talla però balla ma jridux jafu. U allura aħna li nagħtu xhieda tal-verità li tinsab f'Ġesu Kristu, ovvjament jinħoloq din l-oppożizzjoni u din l-oppożizzjoni qegħdin narawha hawnhekk qiegħda tisbroffa aktar u aktar. Niftakru Ġesu qiegħed fl-aħħar ġimgħa tal-ministeru tiegħu u għandu attakki barax ta' attakki minn kull naħa, minn kull parti tas-soċjetà ta' żmienu. U darba jersqu fuqu jaffiċinawh bata ta' devozzjoni. Diskorsom huwa reliġjuż u juri ċerta pietà, ċerta devozzjoni. U l-għadu hekk għandu ħabta jagħmel jew jattakka b'mod sfrenat u b'mod spjetat persekuzzjoni li joqtol lil Alla, il-martri. Jew jipprova jitrappolana, jipprova jaqbadna bi kliem mellisi, bi kliem bħalma naqraw fl-Apokalissi dik il-bima li kienet titkellem bħal ħaruf. Kienet titkellem bħal ħaruf. Imma kienet titkellem id-daqa. Jew inkella jattakkana bħal bestja feroċi. Dawn ma kollha tattiċi ta' Satana u d-darba hawnhekk allura qegħdin japproċċaw il-Ġesu b'mod fin lill-lusingar, bil-Ingliż ngħidulu flattery. Meta qegħdin inefħuh u qegħdin anke bil-Malti ngħidu timla xi ħadd bix-xama. Innutaw għalliem, nafu li inti veraċi u tgħallem it-triq talla fil-verità u ma jimpurtak minn ħadd għax m'intix affettwat mill-apparenzi. Huwa veru li qegħdin jgħidu, imma qegħdin jgħiduh b'mod b'nuqqas ta' sinċerità. Qegħdin jippruvaw inassuh bħalma darba ukoll għamlu mhux darba, ripetutament kienu jagħmlu lil David. David darba dwar wieħed mill-edewa tiegħu qal diskorsu kien aktar lix mill-butir. Imma qalbu kienet gwerra. Kliemu kien iżjed artab miż-żejt u frattant kien xwapel misluta. Iddu noqgħdu attenti. Għaliex il-malizzja f'qalb in-nies hemm qiegħda. Rridu nkunu attenti li ma tkunx fina nfusna. Imma rridux nkunu daqshekk naiv illi naħsbu li kulħadd ħajjinżanna l-kappell u le. Il-malizzja hemmhekk qiegħda Ġesu induna bija u kixifha. Hawnhekk, infatti il-każ tant huwa estrem illi resqu fuq bħala kumitat ħanajdu hekk. Kompost, laqqas temnuha din minn nies minn żewġ partiti
illi ma kienux jitħamlu fl-imkien. Normalment kienu kelbu għattus dan, l-Erodjani u l-Farizej kienu kelbu għattus, imma biex vera jaħdmu għataj jibatulu d-disċipli tagħhom il-Farizej, nies inqas prominenti l-forsi ħadd ma jaf bihom, Ġesu forsi kien għadu qatt maltaqa' magħhom. Tifhem. U mal-Erodjani allura għandek dawn laqdiet rivali għal xulxin, normalment ma jitħamlux bejnietom biex issa kif ħajrispondi Ġesu u iffrejmjawlu mistoqsija brikkuna ħafna. Tifhem inħallsux tax il-ċesri jew le. Il-mod kif ħajrispondi huma nasib jiena assumew il ħanaqbduh. Għax jekk ħajrispondi mod l-Erodjani se jugżawh lil Pilatu jew lill-Erodi. Jew jekk jirrispondi mod ieħor se jgħidu li huwa antipatriot u ma jarafx il-ħakma talla fuq il-ġens Iżraelita. Dawn l-Erodjani infatti kienu nies tad-dinja ngħidulhom hekk. Kienu Lut ilma xtaqu il-ġens Ludi jiddakkar mill-kultura Griega u mill-abitudnijiet u tradizzjonijiet Rumani biex jitilfu l-identità tagħhom, isiru parti mid-dinja. Dik l-influenza qiegħda fostna ħafna. Mentri mbagħad għandek il-Farizej illi kienu reliġjużi u stretti fir-reliġjon tagħhom, nawek narawhom uniti flimkien f'dan it-tentattiv biex jekk xejn naqbduh lil Ġesu u jkollna raġuni għalfejn noqtluh. Għax s'issa ma kellhomx raġuni. Il-ħin kollu minn kmien ilhom jippruvaw u Ġesu infatti kien wissa kemm il-darba lid-dixxipli tiegħu biex joqogħdu attenti mill-ħmira tas-Sadduċej u tal-Erodjani. Il-ħmira, it-tagħlim tagħhom, kif jippruvaw idaħlu it-tagħlim tagħhom b'mod fin u inti x'inti simgħu tgħid raġonevoli da, qed jirraġuna, hija sensibbli til-ħaġa. Ma tkun xi ħaġa li ma taqbilx mal-kelma talla u allura t-twissija kif ngħidu bil-Malti mhux kull ma jleq huwa deb. Ma rridux inkunu mzazen illi nipilaw kollox, kull ma nisimgħu bħalli kieku Evanġelu. Rridu narbluh u naraw illi mhux dak li jidher minn barra, imma x'qed jipprova jagħmel da miegħi. Fil-Proverbi 5 pereżempju għandna twissija dwar kif wieħed jista' jinqabad f'xibka laqas biss jinduna jkun qabad fiha. Ix-xoftejn ta' mara adultera iqattru l-għasel. Kif l-immoralità fostna hija lampanti. U kif il-tentazzjoni kif tiġi qudiemna, ix-xoftejn tal-mara adultera iqattru l-għasel u diskors aktar lix miż-żejt. Iżda fit-tmiem imorra bħal marrara, misnuna bħal xapla b'żewġ tixfar. L-istedina hija raġonevoli, però mbagħad hemm il-konsegwenzi koroħ tagħha. Jekk nitkellmu fuq il-riski, il-perikli li qegħdin ngħixu fihom bħala Kristjani, bħala dixxipli lejali ta' Ġesu Kristu, jridu noqogħdu attenti li ma nimbelawx minn dak li jidher sabiħ, jidher idoq sinfoniku, idoq melodjus, mentri infatti jkun fatali għalina. Forsi ltqajtu xi darba ma' xi membri tal-Mormoni f'Malta. Kif japproċċjawk dawn lebsin akkaramella, lebsin dejjem nadif, kif suppost, u anke diskorshom huwa ċivili ħafna u edukat ħafna. Tifhem? Imma għandhom aġenda satanika. Għamil tkun taf ir-reliġjon tagħhom hija waħda mill-ar setet li qatt eżistew taħt il-kappa tax-xemx. Mentri mbagħad issib il-Battista, il-Ġwan il-Battista u l-Pawlu għaddejja leali talla kif kienu jitkellmu dawn. Bla kantunieri. Ja nisa lil-lifat mi wissiekom biex tiġu għal-mamudija tiegħi.
għamlu melopri denja għall-indiema. U dawn in-nies predikaturi lejali tal-Alla ħafna drabi huma mwarbin propjament għax jolqtuk fil-laħam il-ħaj, għax iweġġawk b'diskorshom. Mhux kull ma jleq huwa deb vera, ma rridux nkunu mkaxkra mill-gimmicks kif il-nies jippruvaw jaddulna l-filosofiji tagħhom, aħna il-rabta tagħna, l-lealtà tagħna hija l-iskrittura mqazza. U ħafna drabi tafu intom kif l-għadu x-xitan juża l-iskrittura bħal ma usama Ġesu fid-deżert, meta Ġesu kien imġarrab għal 40 fid-deżert. Ix-xitan qallu hu miktub u kull darba jikkota l-iskrittura u jikkotaħħilu b'mod pervers. Jidunu attenti. Pawlu fil-Rumani 16 vers 18 jatina twissija pertinenti ħafna hawnhekk. Qed jitkellem dwar nies li daħlu tagħlim kontrarju għall-Bibja fil-knejjes tagħna. Daħlu tagħlim li ma jaqbilx mal-Bibja. Din hija problema li qed teżisti mill-ewwel seklu. U t-tieni, it-tielet, ir-raba' dejjem hija problema. Għandek nies li għandhom interess li daħlu tagħlim li ma jaqbilx mal-Iskrittura. Pawlu anke lill-presbiteri ta' Efesu għalilhom li minn fostkom stess għad umu nies il-pup feroċi li ma jħfrux il-merħla. Jitkellmu ħwejjeġ mawġa jgħidilhom. Pawlu jgħid dwar dawn nies, it-tagħlim ma jaqdux lil Sidna Kristu, iżda l-aptit fiżiku tagħhom infushom. U permezz tad-diskors mellisi u imposturaġni jingannaw bil-qlub ta' persuni li għajla jsuspettaw. Kollok għandek nies li għadhom jew għadhom mumiex fis-saltna jew għadhom trabi fi Kristu. Tifhem u faċilment jaqgħu vittma għal dawn in-nies. U x'metodu jużaw innotaw daqsxejn? Diskors mellisi, smooth talk. Li joqgħodu attenti illi ma jweġġawx is-sentimenti tiegħek. Dak li jgħidu jinżel ħelu. U wkoll b'imposturaġni, flattery. Inefħek, ifaħrek. Eżempju tal-diskors mellisi meta lill-Papa Franġisku saqsewh ħajkun hemm nies fl-infern? Mistoqsija diretta. Dak li jkun poġġi daru mal-ħajt. Kif wieġeb? Nispera li le. Għaw daċen il-brikkunaġni, il-malinnità tan-nies biex javvanzaw l-aġenda tagħhom jaslu biex jagħmlu kollox jgħidu kollox. Nispera li le. Imbagħad b'imposturaġni flattery għandna eżempju ħafna. Joel Osteen, per eżempju, li huwa pastor ta' knisja mega church fl-Amerika illi jgħidlek li inti basikament tajjeb, li għandek ħafna potenzjal fik, li tista' tgħix l-aħjar ħajja tiegħek bħalissa fid-dinja. Tajjeb, qiegħed inefħek. Qed jgħidlek ħwejjeġ li ma jaqblux mar-realtà. Proverbi 14:15. Is-sempliċi jagħmlu kollox, ma rridux ikunu sempliċi. Ġesu għallinna kunu astużi bħasrib. Innoċenti daqs il-ħamiem, imma astużi bħasrib, jidun għodu bajnejna miftuħa. Is-sempliċi jemnu kollox, iżda l-prudenti laqlin ġifiri jirriflettu fuq il-passi tagħhom. Mhux jitlu għalija bħall-imzazen. Jirriflettu fuq il-passi tagħhom. X'ħajemnu, x'se jagħmlu. U allura l-aħwa rridu neqdew bil-kawtela u dik li aħna dejjem intabu d-disċerniment, issa d-disċerniment minn fejn jiġi. Ma jiġix mis-sema bħalma tiġi x-xita fuqna. Id-disċerniment jiġi meta inti ssir mitla tal-iskrittura mazza. Ġifieri ssir student serju u kommess għall-iskrittura li tkun trid irrid inkun naf għall-iskrittura. Altrimenti ma ħajkollok ebda salvagwardja kontra l-errur, kontra l-erzija, kontra l-iżbal erridi. Mhux ħajkollok. Ħatkun kif ngħidu bil-Malti mazzum. Illi xi ħaġa x'tinstema sabiħ temmina.
Huwa faċli għall-infidili illi jimitaw il-lingwaġġ tagħna biex jirbħuk, biex jitrikjawk. Kif isir da? Well, pereżempju, Papa Benedetto XVI darba qal naqbel perfettament ma dak li qal Luteru li aħna salvati bil-fidi biss. Tgħid, kif jista' jkun qed jgħid hekk da? Mela jiena nibqa' fil-Knisja Kattolika. Għax hekk aħna salvati bil-fidi biss, jien hekk nemmen. Salvati bil-fidi biss. Imma mbagħad kif idawwara bil-fin? Mija. Ikun hemm is-sunnara qed juża l-istess kliem li tuża inti. Tifhem. It-tifsira però hija differenti. L-trikkjar tal-għadu huwa xi ħaġa terribbli. Il-mistoqsija illi affrontaw bija l-Ġesu kienet waħda diretta ħafna. Ejdilna mela x'idhirlek. Huwa permess inħallsu ħaraġ lill-Ċesri, huwa permess li nagħtu it-taxxi nagħtu mill-introjtu tagħna, mill-pagi miżeri tagħna ta' nies foqra li aħna lil dan il-xalatur fruma Tiberju Ċesri, dak iż-żmien kien Tiberju kien jismu. Tifhem. Biex ikompli jibni il-palazzi tiegħu u jixxala u jkompli jaħkem fuq ġnus oħra, huwa leċitu, huwa permess għalina bħala nies illi aħna f'patt ma' Alla, is-sultan tas-sema u l-art. Dik kienet hot potato. Il-mistoqsija ġifieri kienet diskussa ħafna dakinhar u kważi dak li ħaġġibu daru mal-ħajt. Jew iwa jew le. Permess, iwa jew le. Tifhem. Jekk Ġesu jgħid tħallsux, żgur ħajjużaw il-Pilatu. U ħajkollhom raġun għalfejn jikkondannawh. Jekk iwieġeb ħallsu it-taxxi allura ħajtimbraw bħala antipatriot, kif għadna. Wieħed li ma jagħtix każ il-privileġġi u l-jeddijiet tal-ġens ludi li ħana ġanejt kien f'patt ma' Alla, kellu relazzjoni speċjali ma' Alla. Frattant Ġesu hawnhekk jafferma li m'hemm ebda konflitt bejn dmirna lejn is-sovran temporali, ġifieri lejn il-gvern ta' pajjiżna u is-sovran smewwieti u etern tagħna, ċoe Alla l-imbierek. M'hemm ebda konflitt. Ġesu jgħidilna biex nonoraw il-Alla, m'hemmx għalfejn tiddiżonora jew tkun kontra l-imperatur. Għana fil-każ tagħna m'għadix ngħixu fil-Imperu Ruman, però kull pajjiż għandu il-gvern ċivili tiegħu, fil-każ tagħna għandna demokrazija illi tafu kif tiffunzjona. Ġesu qed jgħidilna m'hemmx għalfejn niddiżonoraw allura lill-Prim Ministru, lill-Kap tal-Oppożizzjoni u lill-membri parlamentari li qegħdin jirrappreżentawna bħala nazzjon. M'għandniex għalfejn. U hawnhekk naħseb jiena rridu niftu d-dejna sewwa, il-għalix għatem nissuspetta jien ħafna immaturità fostna. Fil-relazzjoni tagħna mal-gvern, fil-ħajja ċivili tagħna, fil-relazzjoni tagħna ma' ħaddieħor. Le, m'għandniex għalfejn nirrifjutaw milli inħallsu għal privileġġi illi kwalunkwe gvern jagħtina. Lili bħala ċittadin Malti u kif ukoll lil ħaddieħor. Ġesu kif wieġeb għatu mela jew roddu mela il-ħwejjeġ ta' ċesri l-ċesri u l-ħwejjeġ tal-Alla lill-Alla, għalfejn għandi r-rodd il-munita maħruġa mill-gvern lura lill-gvern. Għalfejn għandi nagħtielu appuntu minħabba l-privileġġi u l-barkiet li jiena u l-familja u intom il-koll nirċievu frott tal-ħidma tal-gvern. Tajdu li xunu jagħmel speċjali, kemm ħafna speċjali. Kwalunkwe gvern, ġifieri nistgħu mmorru lura anke għażm il-kavallieri ta' ġifieri, għażm il-Biżantini f'Malta. Kwalunkwe gvern jagħmel il-ġid. U ħanajdu hekk ara, aħjar gvern ħażin milli mingħajr gvern.
Mingħajr gvern insiru annimali. Mingħajr gvern insiru wieħed noqtlu xulxin u għallu għax m'hemmx konsegwenza, tajjeb, le. Għandna privileġġi, jekk niftħu daqsxejn għajnejna nibdew nindunaw is-sigurtà soċjali li għandna li nista' noħroġ fit-triq mingħajr biża' li nkun immaggjat pereżempju. Hemmhekk qiegħda. Il-soċjetà ordnata għandna ċerta ordni fil-pajjiż vera. Għamil meta nisimgħu dwar ħafna pajjiżi Afrikani, il-ġlied, gwerra ċivili li hemm. Għaliex il-gvern mhuwiex qiegħed jaqdi r-rwol tiegħu tajjeb. Mhux qed jagħmel xogħlu tajjeb. Imma meta għandek soċjetà li qed tgħix fi-sliem u tista' toħroġ filgħodu għax-xogħol. Mingħajr biża' dik hija barka tremenda li għandek il-protezzjoni mill-armata u l-pulizija. Qed tifhem, issa kien hemm każijiet fl-Iswa ta' Malta fejn il-pulizija nsabet korrotta jew u x'inhu? Iva, għax qegħdin ngħidu bnedmin. Qed tifhem. U speċjalment dawn huma bnedmin ħafna minnhom huma bnedmin mitlufa. Imma il-protezzjoni hemmhekk qiegħda, il-qrati tal-ġustizzja, jekk għandek il-ment, jekk xi ħadd qed jipprova jitħaq bik, tista' tagħlu l-qorti. Għandek il-kummerċ regolari tista' tidħol fi kwalunkwe ħanut u tixtri. Vera? Għandek is-suq stabbli. Is-suq stabbli. Deħlin l-affarijiet minn barra fil-portjiela sta' Breżabuġa biex jitqasmu fil-ħwienet, fis-supermarkets tagħna. Wow! Vera? Kollu frott ta' sorveljanza tal-gvern. Għandek it-toroq biex ġejt hawnhekk dal-għodu użajt triq li l-gvern nefaq mit-taxxi li tajtu inti biex jagħmilhom. Għandek l-iskejjel. Issa noqogħdu nirraġunaw li ħafna tagħlim li jsir fl-iskejjel ma jaqbilx mal-iskrittura, kollox hu minnu, vera. Imma għandek il-kunsillu lokali, qed tifhem. Isawwulek il-bankina ta' qudiem il-bib, ta' qudiem id-dar tiegħek, isawwulek il-ħofor li hemm fit-triq tiegħek. U elf ħaġa oħra li ma tafx bihom. Għandek il-provvista tad-dawl u l-ilma. Meta jinqata' d-dawl, insiru qisna vera, taf x'rabbat tagħmel. Tixel is-switch ma jixelx. Awtomatikament, id-dawl u l-ilma, is-servizzi tas-saħħa u s-sptarijiet. Pajjiżi avvanzati aktar minna m'għandhomx is-servizzi tas-saħħa li għandna aħna pereżempju. Il-protezzjoni tad-drittijiet individwali u l-libertajiet. Il-fatt li hemm ombudsman pereżempju, biex jekk inti għandek il-ment tħossok inġurjat, jew min tixtieħu dak li bil-ferwa tiegħek, tista' tirreferi għalih. Għandek ambjent legali stabbli għan-negozju, għandek is-salta ta' dritt illi kien hemm gvernijiet fl-antik pereżempju, ċesri wieħed minnhom. ċesri. Illi da seta' jikser il-liġi u ħadd ma seta' jarrestaħ. Imma llum tgħallimna aħjar. Il-rule of law tajt illi ħadd huwa ogħla mill-liġi, kulħadd u int u int min int hemm illi inti tinsab taħt il-liġi. Issa kemm tiġi applikata dik mod ieħor. Imma qegħdin ngħidu li iva hemm dawn il-benefiċċji, dawn il-barkiet illi aħna ngawdu minnhom minn istituzzjonijiet pubbliċi, libreri, you name it. Tħares madwar u tgħid da kollu il-fatt li għandna gvern. Il-fatt li għandna gvern. Dejjem jitħadmu dawn? Le, mhux qed ngħidlek. Dejjem jitħadmu indaqs u operattivi f'kull pajjiż? Laqqas. Hemm pajjiżi illi tal-waħx tgħix fihom bħalissa, tal-waħx. Ukrajina, Iżrael. Nibqgħu nsemmu. Però kif qegħdin ngħidu gvern ħażin aħjar minn anarkija. Għax mingħajr gvern allura għandek kulħadd jagħmel li jrid u li jfettillu. Ġesu il-tweġiba tiegħu kienet waħda astuża, kienet waħda preċiża u kif qala roddu mela il-ħwejġ ta' ċesir meta urewh id-denarju kienet munita illi kienet tiswa paga ta' ġurnata ta' ħaddiem manwali. Tifhem wara li jagħmel ġurnata ħidma jagħtuh denarju. Fuqha kien hemm il-wiċċ ta' Tiberju u wkoll skrizzjoni tiegħu.
Tajjeb, kitba li tirreferi dan huwa Tiberju. Sibna eluf minn dawn il-muniti ġifieri fil-mużewijiet qegħdin ta' dak iż-żmien. U allura Ġesu ġabulu dat-denarju u b'dak li ġabulu ikkonvinċihom dan intom tajtuli vera u hemm il-wiċċ ta' Ċesri mela għandu l-wiċċ ta' Ċesri ma' din ta' Ċesri għatu ilu. Imma wkoll dak li Alla għatu ħill-Alla. Ġifieri Ġesu jagħti tweġiba sħiħa tant li kif semgħu da immeravigjaw, għas pretendew, għas immaġinaw li kħaj iwieġeb tant korrett u tant tajjeb illi infatti ħallewhu telqu. Ġesu hawnhekk allura minn dit tweġiba sempliċi, nadifa, nistgħu noħorġu ħafna prinċipji kif aħna is-segwaċi ta' Ġesu se nġibu ruħna f'pajjiż fejn hemm il-gvern. Okay? L-ewwel ħaġa. Ġesu jafferma li l-poter politiku ta' Ruma huwa leġittimu. Issa, il-poter politiku ta' Ruma kienet abbużiva. Ruma kabbret il-frontieri tagħha bil-gwerer u tidħol f'artijiet oħra l-mhux tagħha u tagħmelhom tagħha. Bħal l-Ingliżi darba ġew hawnhekk u qalu Malta tagħna. Qed tifhem. Dak il-gvern kien abbużiv, kien idolatrus u kien korrott. U Pawlu jgħid ħalli kull wieħed minnkom ikun soġġett għall-awtoritajiet ċivili, Romani 13. Iva, anke fil-proċess tiegħu quddiem Pilatu Ġesu ddikjara illi il-poter ta' kwalunkwe gvern huwa mingħand Alla, Ġwanni 19. Għalhekk Pilatu qallu li ma tkellimx innotaw l-arroganza ta' dan il-politiku. Ma tafx li għandi l-poter neħilsek u għandi l-poter nsalbek u ħafna nies imdaħlin fil-politiċi jaħsbu li laħqu s-sema bidejhom. Ġesu għawk jikorreġiħu jgħidlu ma kien ikollok ebda poter fuqi kieku ma kienx moti lilek minn fuq. Ġesu ġabu f'postu, żomm postok. U ħanfakrek ħaġa, iva għandek poter, Alla tawlek dak il-poter. Alla tawlek dak il-poter. Dik l-ewwel ħaġa. Il-poter ta' gvern ċivili huwa leġittimu. Meta gvern jgħaddi liġi korrotta, liġi ħażina, tifhem, qiegħed jaġixxi għax hu kompost minn nies ħażiena. Però meta jagħmel liġijiet tajbin, pereżempju liġi li tissalvagwardja u tipproteġi lill-anzjani li jibqgħu jgħixu ħajja diċenti u kuntenta sa tmiem ħajjithom, appuntu dik hija wkoll. Alla kapaċi jagħti l-erf il dawn in-nies biex jagħmlu liġijiet tajbin. Proverbi 8 vers 15, hawnhekk għandna l-erf divin li qed jitkellem. Bija s-slaten jirrenjaw u l-mexxejja joħorġu digriti ġusti. Bija l-prinċpijiet jiggvernaw un-nobli kull min jaħkem fuq l-art. Kwalunkwe ħaġa illi l-gvernijiet jagħmlu u hija tajba u hija diċenti, nistgħu ngħidu għamluha bl-erf tal-Alla. Dal-aħħar tkellimna dwar il-grazzja komuni, kif Alla jagħti erf, intelligenza u kapaċità anke lin-nies tan-nies li mhumiex uliedu. It-tieni ħaġa. Il-knejjes matul iż-żminijiet dejjem segwew it-tagħlim ta' Ġesu f'dan ir-rigward. Il-fatt li dejjem għadna huwa neċessarju li nkunu sottomessi. Titu kapitlu 3 vers 1 jgħidilna fakkarhom ikunu sottomessi għal ħakkiema u l-awtoritajiet, ikunu bidjenti, ikunu lesti għal kull opra tajba. Però fakkarhom għax għandna ħabta ninsew. Ħabta ninsew li jiena ċittadin ta' smewiet u allura nista nagħmel il-liġijiet għalija nnifsi. Nista ma ħallas taxxi. Nevadi t-taxxa. Whatever. Peter jgħid l-istess ħaġa. Is-sottomettu rwieqkom għal kull istituzzjoni umana minħabba s-sit, minħabba għal ġieħ ta' Ġesu Kristu. Sew jekk għas-sultan bħala l-awtorità suprema jew għall-gvernaturi bħala mibgħutin minnu għal kastig tagħmel fatturi u għat-tifħir ta' dawk li għamlu tajjeb. Ħafna drabi x'jiġri mill-gvern. Il-gvern
ifaħħar u jirrikmanda lil dawk li qegħdin jagħmlu dmirhom sewwa vera. U dawk li huma malefatturi ħafna drabi jispiċċaw il-ħabs. Vera, ara xogħol importanti biex is-soċjetà tinżamm fl-ordni. Tinżamm fl-ordni, għalhekk irid nkunu sottomessi. It-tielet prinċipju huwa li aħna bħala nsara għandna responsabbiltà definita sewwa. Jeħtieġ illi nesprimu ġieħ lir-rappreżentanti politiċi tagħna. Il-dawk li qed jiffurmaw il-gvern tagħna. Irridu inweġħuhom. Irridu nonorawhom. Tgħid li ma naqbilx mal-ideoloġija tagħhom, m'iniex tal-partit tagħhom, intesserat f'partit ieħor, m'għandux jaqsam. Dawk huma ministri tal-Alla li Alla qiegħdhom hemmhekk biex imexxu l-pajjiż. U allura għandhom dritt u int għandek obbligu li tonorhom. Illi tagħtihom ġieħ. L-ewwel Petru 2:17 onoraw il-kulħadd, ħobbu l-fraternità tal-fidili, ġifi bħala aħwa anke meta jiġu nies mill-Kolumbja u mir-Russja u minn pajjiżi oħra nilqgħu ma xi fraternità waħda, vera, ibżgħu minn Alla, onoraw lis-sultan. Onoraw lis-sultan. Fil-verżjoni moderna tagħna onoraw lill-Prim Ministru u l-dawk li jaħdmu miegħu u l-dawk ukoll anke fl-oppożizzjoni qegħdin jagħtuh kritika tajba biex ikun hemm checks and balances. Sabiex ma jkunx hemm abbużi. Aktar minn hekk, prinċipju ieħor illi narawh żvolġut fl-iskrittura mqazza hija mhux biss li nonorawhom u ma nitkellmux kontrihom bla doċċ u bla sens u bit-tajjir u b'diżrispett. Imma saħansitra nitolbu għalihom. Ħafna Kristjani qqas biss tgħaddilhom minn moħħhom din li jitolbu għal mexxej politiku li ma jaqblux miegħu. U jekk ma jgħiddux ma ħanaqlu kif tasal biex titlob Alla dewwa tiegħek kif jordnana Ġesu Kristu. Għalhekk qed ngħid li naħseb jiena hemm lok ta' avvanz f'dan il-qasam. Irridu ninterċidu għalihom avolja forsi ma naqblux magħhom. L-ewwel Timotju 2:2. Inħeġġeġ allura qed jgħid Pawlu biex isir talb għaslaten u għal dawk kollha li huma fl-awtorità sabiex ngħaddu ħajja tranquilla u kwieta f'kull pjetà u dinjità. Innotaw għaliex nitolbu għalihom għal ħafna raġunijiet. L-għanet biex immexxu ġustament, imma Pawlu hawnhekk jislet raġuni waħda biex aħna l-insara ngħixu ħajja tranquilla u kwieta. Immaġinaw kieku l-gvern joħroġ digret, joħroġ liġi, tajjeb, illi aħna bħala nsara ma nistgħux niltaqgħu hawnhekk. Ma nistgħux niltaqgħu flimkien. Ma nistgħux nagħtu qima lil Alla. Nkunu vera f'pożizzjoni antipatika ħafna. Hekk ġralhom l-insara tal-bidu fl-ewwel seklu, it-tieni seklu, persekuzzjoni waħda kontra l-oħra 10. Persekuzzjoni imperjali fejn l-imperatur ma rridx li jingħata unur u ġieħ lil Ġesu Kristu. Għaliex? Għax qal jien u Alla u mhux Ġesu ta' Nazaret. U kienet allura sitwazzjoni prekarja ħafna. Taqraw l-Apokalissi tifhmu. Domizjanu l-imperatur fit-tisgħinijiet li qal ċaru tont sfaċċatament jien Alla u ħaqni qima divina. Issa nnotaw. Immaġinak tgħix f'dak iż-żmien bħala Kristjan x'ħadd tagħmel. Għalhekk irridu nitolbu għalihom dan nies dal-mexxejja ċivili sabiex ngħixu ħajja tranquilla u kwieta b'kull pjetà u dinjità. Prinċipju ieħor li Ġesu jiżvolġilna hawnhekk huwa li kwalunkwe gvern m'għandux awtorità finali waħdanija. Il-gvern għandu awtorità. Għandu poter Alla tagħmlu, imma dik l-awtorità tiegħu mhix finali, fl-aħħar mill-aħħar kollox u kulħadd huwa Alla. Alla ħalaq kollox, Alla huwa l-possessur ta' kull ma hu. U allura rridu niftakru illi Alla huwa wkoll fuq id-demanju, fuq il-territorju li fih ċesri jew il-Prim Ministru jew minnu jeżerċita l-awtorità tiegħu.
Il-gvern għandu l-limiti tiegħu. Għandu l-limiti tiegħu. Meta il-gvern tant nolluh sa sħab, qed tifhem nispiċċaw komunisti. U tafu x'ġar fil-komuniżmu. L-atroċitajiet, il-ħniżrijiet, id-delitti bil-miljuni. Bil-miljuni ma taqbix mal-gvern intajjellek rasek. Tifhem. Le, il-gvern għandu l-limiti tiegħu. Għalhekk Ġesu qal roddu lura lil-Ċesri dak li ta' Ċesri, l-affarijiet mhumiex ta' Ċesri tuhomlux. Il-qima tagħkom ittuwix il-Ċesri ġifieri. Kif issib nies illum jagħmlu il-partit politiku tagħhom l-alla tagħhom? Sawek għasal, imma aktar minn hekk le. Rridu nagħtuh biss dak li hu tiegħu. Dak li hu tiegħu. U allura t-taxxi u l-ħlasijiet huma leġittimi. Huma leġittimi. Ord ngħid ktieb ta' Pastor Sam Storms u għed kemm ħajdu ma jiġi. Għabat li karta biex nħallas €2. Għax ġej mill-Ingilterra. Ma ħallastu. U ħallasta. Bħallasta għettela, ma tħallasija li din ħalli nirċeviet dal-ktieb. Għattifem, dik hija liġi. U nifhimhom dal-liġijiet. Kultant inqaras, imma dik hija r-realtà tal-ħajja. Fir-Rumani 13, Pawlu jgħidilna kull persuna għandha tkun sottomessa għall-awtoritajiet governattivi għax m'hemm ebda awtorità ħlief mingħand Alla. U dawk li jeżistu huma stabbiliti minn Alla. U jkompli jgħidilna li min jirreżisti se jġib ġudizzju fuq nifsu, il-gvern huwa serv talla għalik għal ġid tiegħek. U rajna x'ġid jagħmel il-gvern. Kemm jagħmel ġid. U minnu. Ma jekk tagħmel ħażin ibża. Għax ma jġorx is-sejf għax kieku dik it-tjura ma ħallastiex, il-gvern il-ktieb ma nirċeviex, vera? Tagħmel id-deni, tieħu tad-den li tkun għamilt. Pawlu kompli jgħid allura minħabba fek ukoll tħallsu t-taxxi għax il-ħakkiema huma għaddejja talla li jiddedikaw irwieħhom għal dir propja ħaġa. Il-ħidma kollha tagħhom, il-ħajja kollha tagħhom hija dedikata biex imexxu sewwa. Roddu mela għal kulħadd id-djun tiegħu, taxxi il-min nimstu jirċievi t-taxxi, dazzju l-min jirċievi d-dazzju, rispett li min jistħoqlu rispett u l-unur lil min jistħoqlu l-unur. Rridu nagħtu lura lill-mexxejja dak li hu tagħhom bid-dritt u ma nix noqsu minn dil ħaġa. Għana ġenejt forsi ma taqbilx mal-politika ta' dak il-gvern, però ma tistax tippretendi li għatik is-servizzi b'xejn. Prinċipju ieħor huwa dan illi huwa biss meta l-gvern jabbuża mill-awtorità governattiva tiegħu illi mbagħad inti mhux biss għandek id-dritt, għandek id-dmir li ma tobdiex. Għandek id-dmir li ma tobdiex. Meta inħareġ digret biex ma jsir ebda talb ħlief lis-Sultan Darius, Daniel baqa' jitlob. Jiftaħ it-tieqa tiegħu li tagħti lejn Ġerusalemm u jitlob 3 darbiet kuljum. Avolja kien jaf li kienet jikser il-liġi tal-gvern, għaliex dik il-liġi kienet ħażina. Kienet ħażina. Ma nistax jien biex nobdi l-gvern ma nobdix il-Alla. Ma nistax. L-istess ħaġa l-qwiebel fi żmien Musa ma bdewx l-ordni tal-Farawn biex tarbija maskili ixħtuha fi xmara ħatmut. Ma bdewx. Għaliex? Għax Alla jgħid la toqtolx. L-awtorità tal-Alla hija ogħla minn ta' kwalunkwe gvern. Meta Nebukadnezzar fettilu jagħmel din l-istatwa tad-deb għolja 10 sulari, il-ħbib ta' Daniel ma intafawx mal-art iqimuha bħal bqija tan-nies. Kellhom iħallsu għax xaħtuhom fil-forn tan-nar. Imma Alla jurina illi skont is-sovranità tiegħu meta jrid jeħlishom lill-uliedu jeħlishom ukoll mill-periklu. Fi żmien l-Apostli l-Imperatur kif għattilkom kien jisħaq li huwa il-Pontifex Maximus. Il-qasis il-kbir, kulħadd irid jagħtih qima. Domizjanu, Neruni qablu wkoll, imperatur kattiv. Fi żmien Ġesu kien Tiberju,
ħadd minnhom ma kien ħelu, imma kien hemm imperaturi ħafna qar minn bqija. Tifhem. U f'dak il-każ fejn il-gvern qed jordna xi ħaġa sfaċċatament kontra l-liġi tal-Alla, ma nibduhx. Ma nibduhx. Ħajħolok konflitt, però il-priorità tagħna hija innegabbli, hija innegabbli. U jkollna wkoll inħallsu għal-lealtà tagħna lejn Ġesu Kristu f'dak il-każ. Illi forsi ħadd tiġi arrestat, ħadd tiġi msawwat, ħadd tiġi mixhur fil-ħabs, ħadd tittella l-qorti innoċentament, però titħallas. Titħallas għal lealtà tiegħek lejn Ġesu Kristu. Il-membri tas-Sanedrin meta arrestaw lill-apostli sejħulhom ordnawlhom ma jitkellmu xejn affattu u lanqas jgħalmu f'isem Ġesu. Ma Pietru Ġwanni wieġbu bil qalulhom jekk hux sewwa quddiem Alla. Nisimgħux minnkom il-gvern tal-Lut ġifieri. Aktarx mill-Alla ġudikaw intom għax ma nistgħux ma nitkellmux dwar ħwejx li rajna u smajna. Intu qegħdin tgħidulna ma nitkellmux iżjed, aħna nippreferu nobdu lill-Alla ħankomplu nippritkaw il-Vanġelu. Batew u żgur li batew. U żgur li batew. L-istess ħaġa ftit aktar tard, il-qasas il-kbir qalilhom ordnajnielkom b'ordni stretta biex ma tagħlmux f'dan l-isem. L-isem ta' Ġesu ġifieri. U wara imlejtu l-Ġerusalemm bit-tagħlim tagħkom. U tridu ġibu fuqna d-dem ta' dal-bniedem. Imbagħad Pietru l-Apostli wieġbu billi qalu jeħtieġ nobdu l-Alla aktar mill-bnedmin. Prinċipju importanti ħafna. Le, ma nix għalfejn nagħmlu rivoluzzjonijiet, ma nix għalfejn nagħmlu teatrini fit-triq u nuru r-rabja tagħna kif qegħdin ngħidu. Dawn huma nies maħtura minn Alla biex imexxu l-pajjiż, imexxu l-pajjiż. Torbu għalihom, nirrispettawhom, meta f'każijiet fejn il-liġijiet li joħorġu huma anti-bibliċi kontra l-Bibbja sfaċċatament, hemmhekk allura irid tkunu preparati li nsofru għall-isem ta' Ġesu. M'hemm ebda. L-istorja tal-Knisja nafuha storja ta' dmija ta' nies fidili li jmutu għall-isem ta' Ġesu. Għax ma kinux lesti li ċabsu bil-mix tad-dinja. Bid-distinzjoni li jagħmel Ġesu jiġħad li l-politiċi għandhom ħakma spiritwali fuq il-poplu, m'għandhom ebda ħakma spiritwali. Il-gvern m'għandu ebda jett jgħidilna kif inqimu lill-Alla u x'reliġjoni nħadnu u affarijiet minn dawn. M'għandux. Il-gvern huwa maħtur biex imexxi ċivilment, biex imexxi l-pajjiż. Fl-ekonomija, fil-qasam spiritwali m'għandu ebda jett jgħidilna nofs sentenza x'għandna nagħmlu. M'għandux jett. Alla biss huwa s-sofran fuq kulħadd, inkluż is-slaten. U kien hemm slaten illi ħasbu li huma xi granke. Nebukadnezar wieħed minnhom u Alla imma nsaħ dan is-sultan. Imma nsaħ għax ġennu għal sena sħiħa. Mbagħad xi raġel ġie f'sensieħ Nebukadnezar jgħid illi fit-tmiem dawk il-jiem jien Nebukadnezar irfajt għajnejja lejn is-sema u reġa' ġie fiha d-den tiegħi, reġa' sar bniedem li kapaċi jirraġuna u berikt lill-ogħla u faħħart u glorifikajt lil dak li jgħix għal dejjem. L-seta tiegħu hija seta għal dejjem u s-saltna tiegħu minn nisel għal nisel. U dawk li jagħmlu fuq l-art ikompli jgħid. Qishom xejn. U jagħmel kif jogħġbu mal-eżerċitu tas-sema u fost dawk li jagħmlu fuq l-art u m'hemm ħadd li jista' jżommlu idu jew jgħidlu x'in tagħmel. Nebukadnezar it-tagħlima ħada fl-aħħar. Jien għandi poter imma l-ogħla għandu poter wisq ogħla minni. Għax kwalunkwe poter li għandi tawliju. U allura għatu jew iroddu lill-Alla dak li Alla jkompli jgħid Ġesu. Tajjeb, lill-ċesri għatuh dak li tiegħu, ċo il-munita bl-immaġni tiegħu fuqha. Imma lill-Alla tuħ dak li Alla. U hawnhekk Ġesu qed jgħid nisma', qed ifakkarna illi aħna bnedmin x'aħna. Aħna kreaturi maħluqa fuq l-immaġni tal-Alla.
aħna xbija Alla. U allura jekk il-munita b'xbija ta' ċesri nagħtu għal il-ċesri, li nfusna lil min nagħtu lil nfusna, il-min nagħtuh lil Alla, għax aħna għandna xbija tiegħu. X'argument qawwi u sabiħ vera. Aħna nġorru xbija Alla li ħlaqna u allura nappartinu għalih. Ġesu allura idawwar il-kwestjoni lejn xi ħaġa aktar profonda. Dawn l-Erodjani u l-Farizej kellhom l-interess iħallsu xi taxxi jew le. Ġesu olla ir-realtà jgħidil nisma' fl-aħħar mill-aħħar jridu kun nafu fejn hija l-lealtà finali tagħna. Aħna leali lejn Alla finalment? Dik hija l-kwistjoni kollha. Ġesu ridna nżommu f'moħħna illi aħna bħala dixxipli tiegħu aħna nies li għandna ċittadinanza doppja. Ġieli ħsibtu għadi? Għandna ċittadinanza doppja. ċittadinanza Maltija li jiena nirringrazzja Alla għalija, ċittadinanza wkoll Smewwitija. Aħna ċittadini tal-belt tas-sema. Infatti Filippin jgħid, Filippin 3 versu 20, illi qegħdin nistennew mis-sema Salvatur li għad jibdel il-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna biex ikun jiġbaħ il-ġisem glorjus tiegħu. Iċ-ċittadinanza tagħna jgħidilna hija fis-smewwiet. Fl-istess vers jgħidilna hija fis-smewwiet. Avolja għadna nterqu, għadna d-dejjin minn dil-belt mondana, dil-belt fuq l-art, nafu li l-belt li għad tilqana hija l-belt ta' smewwiet. Ġerusalem tas-sema. Allura, huwa tajjeb li aħna nfittxu il-paċi tal-belt fuq l-art sakemm għadna qegħdin ngħixu fuq l-art. Importanti. Hawnhekk aħna pellegrini għaddejjin. U aħna għaddejjin jekk pellegrini jaqaf fal-loġġ u jitlob sodda fejn jorqod għal-lejl wieħed għax imbagħad jkompli jvjaġġa, qed tifhem irid iħallas dik is-sodda. U l-istess ħaġa nagħmlu aħna, għaddejjin minn hawnhekk, però id-destinazzjoni tagħna ma taqafx hawnhekk. Id-destinazzjoni tagħna hija fis-smewwiet. U għaldaqstant Ġeremija meta il-Lut spiċċaw eżiljati f'Babel, Ġeremija bagħtulhom ittra f'kapitlu 29 tal-ktib tiegħu, vers 4. U jgħidulhom hekk jgħid il-mulej tal-eżerċiti Alla ta' Iżrael lill-eżiljati kollha li jiena eżiljajt minn Ġerusalem f'Babel. Ibnu djar u għamlu fihom. U ħawlu ġonna u kulu mill-frott tagħhom. Iżżewġu nislu wlied u bniet, u ħudu nisa għal uliedkom u żewġu l-bniet tagħkom biex jildu ulied u bniet biex toktru hemm u ma tonqsux. U fittxu s-sliem ta' dik il-belt. Fittxu s-sliem ta' dik il-belt. Ejju kunu ċittadini Maltin per eċċellenza. Per eċċellenza. Illi nagħmlu unur lill-Alla bl-imġiba tagħna man-nies l-oħra ma' sħabna maħutna l-Maltin irridu nfittxu s-sliem magħhom. Fittxu s-sliem ta' dik il-belt li fija bagħtkom fl-eżilju u jtolbu lill-mulejja għalija għax fis-sliem tagħha ikolkom il-ġid. Għal darb'oħra jtolbu għal dik il-belt. Jtolbu għalija għax fis-sliem tagħha ikolkom aħna nfusna ngawdu. Meta Alla imantni is-sliem fil-pajjiż li fih ngħixu. Bħala Abraham aħna qegħdin nħarsu qegħdin nantiċipaw pajjiż aħjar minn da. Pajjiż aħjar. Bil-fidi narawh, inselmulu dak il-pajjiż u allura m'għandniex għalfejn inkunu Erodjani. M'għandniex għalfejn inkunu Erodjani. L-Erodjani huma dawk il-Kristjani illi jaħsbu illi ħajsewwu d-dinja billi isiru all out fil-politika. Tifhem? L-Erodjani hekk kienu insew ir-reliġjon l-udija u qalu aħna favur Erodi biex indaħlu l-kultura barranija f'pajjiżna. Tifhem? Nitilfu l-identità tagħna, m'għandekx għalfejn tkun Erodjan. Id-dinja mhux qed issewwa bil-avvanzi politiċi. In-nies isibu paċi mal-Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Meta jemmnu l-Evanġelju, meta jindmu u jibdew jgħixu ħajja diċenti u qaddisa quddiem Alla. U għasantek għalfejn tkun żelota. Iż-żeloti li jkunu wkoll fi żmien Ġesu
kienu l-islut tant patriottiċi, illi kellhom tattika. Tajjeb? Iżommu stallet moħbi fil-mantar kull fejn imorru. Ma tinsertaw jaraw soldat Ruman qiegħed waħdu, ħarsu l-ħawla jekk mhux jarhom imorru jdefsulu fil-stonku tiegħu. Kienu nies xewwiexa kontra Ruma bil-moħbi. Nies sovversivi, ma nix għalfejn kunu hekk laqqas. Ma nix għalfejn nagħmlu ħsara. Jew bil-sielna jew b'emielna lill-gvern li Alla poġġa fuqna. Illum nirraġunaw l-aqwa demokrazija, jien ma qbilx. L-aqwa demokrazija hi waħda mill-ħafna forom ta' gvern li jeżisti fid-dinja. Demokrazija tmexxija minn nies għan nies. Ħafna drabi in-nies itellaw fil-gvern, Alla jtellagħhom. Imma id-demokrazija mi ebda garanzija li l-gvern ħajkun tajjeb, ebda garanzija. Jiena personalment nemmen f'monarkija. Fuq jem is-Sultan Ġesu Kristu. U fuqkom ukoll. L-ewwel lealtà tagħna għandha tkun lejħ. Jekk il-lealtà tagħna lejħ hija waħda fidila u galbata, ċertament se tkun ċittadin tal-affarijiet tiegħek f'pajjiżek. U allura ħanżommu din il-perspettiva l-aħwa. Narfu x'inhuma l-lealtajiet tagħna, il-gvern irrispetta, nitlob għalih, però ola minnu Alla l-imbierek li ħalaqni u bid-demm ta' Ibnu Ġesu ftieni għalih innifsu. Amen.